Din is-sena tirritorna l-Valletta Pageant of the Seas fost l-akbar attrazzjonijiet fil-kalendarju kulturali f'pajjiżna. Din se ssir il-ġimgħa 24 ta' Lulju u mistennija terġa' tattira eluf ta' spettaturi bejn Maltin u turisti mad-dawra tal-Port il-Kbir, partikolarment fil-Belt Valletta, organizzata mill-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta, il-VCA, bl-appoġġ tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu permezz tal-brand Visit Malta. Din l-edizzjoni toffri xenarju spettakolari li jbiddel il-port ewlieni ta' pajjiżna f'park miftuħ bil-mużika u t-teknoloġija avvanzata. L-avveniment jiftaħ fit-8 ta' filgħaxija f'Xatt il-Barrieri il-Belt fejn it-tikka banda stilqa' l-udjenza burja mużikali interattiva u toħloq atmosfera vibranti qabel l-ispettaklu prinċipali. Kif jidlam sew diversi ottijiet imdawlin dajjes tradizzjonali Maltin u bastimenti ta' qluħ jagħmlu triqithom tul il-port akkumpanjati bil-mużika. Waqt it-tnedija tal-edizzjoni għal din is-sena, il-Ministru għall-Arti, il-Kultura u l-Wirt Nazzjonali Melkin Pola Ġuż Galea għal l-avveniment bħal dan u eżempju ċarta kif wieħed jista' jagħti ħajja ġdida lill-wirt storiku ta' pajjiżna permezz tal-kultura u l-kreattività. Permezz tal-Valletta Cultural Agency hawnhekk ħadkun qed isseħħ dan ix-show li ħajkun qiegħed kollu marbut madwar il-baħar. U fil-fatt ħajkun hemm diversi attivitajiet relatati mal-baħar u mbagħad ħajkun hemm diversi projections u laser shows li ħajkollhom it-tema tagħhom li ħajkun il-baħar. Iċ-ċemen tal-VCA, Jason Mikallef, saħaq li din l-akbar u risbaħ attività bejannali li jorganizzaw bħala entità governattiva. Pageant of the Seas nagħmluh darba kull sentejn hawnhekk fil-Port il-Kbir fejn nittrasformaw litteralment għal 3-4 sigħat sħaħ spettaklu enormi fuq il-baħar u nittrasformaw ukoll il-Port il-Kbir li magħruf naturalment għal dak li hu imma f'teatru, fi-stage, f'palk. U allura jiena nawguraw u nħeġġeġ lin-nies biex il-ġimgħa 24 ta' Lulju ma jitilfux dal-ispettaklu. Is-serata tintemburja kbira tal-opera tekniku li ddawwar il-Port il-Kbir kollu tkompli s-saħħaħ repetizzjoni tal-avveniment bħala wieħed mill-akbar spettakli impressjonanti f'pajjiżna.